One News jinsab informat li kollox qed juri li l-bomba li ntużat mal-karozza li kienet qed issuq Defni Caruana Galizja kienet magħmula minn materjal simili għal dak li ntuża f'bombi f'każijiet bħal dawk li seħħu f'dawn l-aħħar snin. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li kien importanti l-fatt li wara l-isplużjoni ż-żona ngħalqet minnu fih u bekk ix-xena tar-reat ma ġietx mittifsa u l-investigaturi kemm Maltin u dawk barranin setgħu jiġbru kemm jistgħu traċċi li għandhom jiġu analizzati mill-esperti. Kien wara aktar minn 17 siegħa mill-isplużjoni li dieru movimenti fuq ix-xena tar-reat fil-bidnija. Dan hekk kif għall-ħabta tal-10:30 ta' tlieta filgħodu waslu l-investigaturi Olandiżi fuq il-post li fih inqatlet il-blogger Defni Caruana Galizja permezz ta' bomba mal-karozza li kienet qed issuq tefa' ta' ġebla l-bogħod mir-residenza tagħha. F'dan il-ħin bosta karozzi tal-Pulizija u tal-Armata bdew jiżdiedu fuq il-post wara lejl ta' għassa u osservazzjoni mill-Pulizija Maltija sabiex ma jintmess xejn minn fuq ix-xena tar-reat. F'dan il-ħin ukoll bdiet tintrama tinda fiż-żona biex taħta jkunu jistgħu jaħdmu l-investigaturi. Matul il-lejl ta' bejn it-tnejn u tlieta u kif ukoll tul il-ġurnata ta' tlieta komplet il-ħidma tal-Pulizija tal-Investigazzjonijiet Kriminali sabiex ġiet ippreservata ix-xena tar-reat illi ħal ħajja ta' Defni Caruana Galizja biex imbagħad matul il-jum ta' tlieta diversi investigaturi barranin kif ħabbru l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Intern Michael Farrugia ingħaqdu mal-investigaturi Maltin. Ix-xena madankollu baqgħet tiġi preservata taħt sigurtà stretta tant li l-assidin tal-eli u lanqas il-kaċċaturi ma tħallew jidħlu fuq il-post. Madwar ix-xena tar-reat il-Pulizija bnew burdura dan sabiex ikun żgurat li ħadd ma jidħol fiż-żona bil-konsegwenza li jintmessu xi traċċi. Saħansitra il-kadavru ta' Caruana Galizja li spiċċa f'5 biċċiet inżamm fix-xena tar-reat motti bil-lożor u kif ukoll anke l-karozza li splodiet tant li l-bniet tinda madwara sabiex tibqa' preservata. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li s-sitwazzjoni fil-bidnija mistennija tiqpa' dik li jifissijat li ġejjin hekk kif il-kadavru u l-karozza mistennija jiqpgħu fuq il-post. Dan sabiex l-investigaturi jkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom biex jaqdu kemm jista' jkun truf f'dan l-omiċidju. Il-Pulizija qed iżomm mat-teżi li l-bomba li ntużat f'dan il-każ hija simili għal diversi bombi li saru f'dawn l-aħħar snin u li fost oħrajn qatlu bosta persuni li kienu magħrufa mal-Pulizija. Bid-differenza li din il-bomba kienet ferm iżjed b'saħħitha mill-oħrajn tant li huwa mifhum li l-għana ħari tal-kriminali kien li jassiguraw li joqtlu lil Caruana Galizja. Is-saħħa ta' din il-bomba jiddiskrivija Fran Sant, ġar ta' Defni Caruana Galizja li fil-ħin tal-isplużjoni inserta kien għaddej mill-istess triq li kienet qed issuq fija Caruana Galizja iżda fid-direzzjoni opposta. Fil-fratemp nara bħal qisu l-ewwel splużjoni żgħira ma kienx kbira, din qisu anke l-veloċità naqset naqra l-karozza, però f'4 sekondi splodiet it-tieni splużjoni fejn 4 sekondi u kienet qawwija tremenda. Però karozza iktar ħarġet bis-saħħa wara t-tieni splużjoni u baqgħet nieżla għax peress li hemm min niżla hemmhekk. Jien kont wieqaf ftit l-isfel minnha. Għal-moment sibta se teħel miegħi waħlet daħlet ġo fija jiena. Imma għaddet żbrix minn miegħi u baqgħet nieżla għal ġoleliqi. Mbagħad saret it-tielet esplużjoni, nimmaġina li t-tank tal-petrol f'xinu qabżet ġoleliqi. Sant kien il-persuna li wkoll għamel ir-rapport fl-assa tal-Pulizija tal-Mosta. Jiena panikjajt dak il-ħin u stajt noħroġ mill-karozza, ħriġ daqsxejn dak il-ħin ma stajt nagħmel xejn, ħoġġieġa nar il-karozza saret, ngħidu hekk. Mbagħad ċempilna l-assa l-Mosta, ftit minuti ġew il-Pulizija. Sant jgħid li ntalab ukoll sabiex jgħin fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija u kif ukoll fl-inkjesta maġisterjali li nħatret u li qed tiġi msaħħa permezz tal-investigazzjonijiet ta' forzi barranin. Intant One News jinsab informat li l-aġenti tal-FBI mistennija jaslu f'pajjiżna il-ħamis li ġej.